Meta l-pulizija bdew jinvestigaw x'kienet il-proċedura li bija kienu jingħataw kuntratti taż-żejt minn l-Enemalta, sabu numru ta' rekords neqsin. Stqar dan is-Supretendent Paul Vassallo met kiet jixhed fil-Kumitat għall-Kontijiet Pubbliċi li qed jinvestiga ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar ix-xiri taż-żejt mill-Enemalta fis-snin ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista. Skont is-Supretendent Vassallo kien biss ftit qabel bdiet l-investigazzjoni tal-Pulizija li bdew jinżammu il-minuti tal-laqgħat tal-Bord. Ħaġa stramba li skoprejna dak in-nar meta nżilna biex naraw kif taħdem u ma taħdemx is-sistema tal-fuel procurement, sirna nafu li ftit qabel biss kienu bdew iżommu records b'mod sistematiku għax qabel kienu pjuttost hit and miss. Għalkemm kienu nstabu xi dokumenti dawn ma kienx fihom biżżejjed tarif. Għalkemm sibna xi minuti dwar fuel procurement ma sibniex xi ħafna minuti. Mhux qisek mortu sibt xi bound volumes li tista' tuża biex issegwi il-proċess kif kien isir. Vassallo tkellem ukoll dwar kif il-fajns brabta mal-iskandlu taż-żejt reġgħu għaddew għand l-Ispettur Rekords f'Lulju ta' din is-sena. Dan ftit wara li nħater l-Aġent Kummissarju tal-Pulizija Reżammit. Vassallo kien mistoqsi jekk kienx hemm terzi persuni li servew bħala intermedjarji biex jagħtu rigali lill-eks Ministru Tonio Fenek u lill-Lossingat. Huwa kkonferma li George Farrugia mar magħhugh barloġġ għand Tonio Fenek. Min-naħa l-oħra l-2000 lira li Farrugia kien tal lill-Lossingat tal-kampanja elettorali għaddew mingħand iben l-eks Ministru. Vassallo saħaq li ma kellu l-ebda informazzjoni dwar affarijiet li ġraw wara l-2005. Madankollu ma eskludix il-fatt li nataw xi rigali meta kien hemm il-ħsieb li ssir il-privatizzazzjoni tal-Petroleum Division.